Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech mhux l-ewwel darba li ddubi tal-għajnuna li l-Gvern qed jagħti fis-settur tal-enerġija. Fl-laqgħa tal-Kamra tal-Kummerċ li saret il-ġimgħa, Bernard Grech wissa li din l-għajnuna mhux sostenibbli. Għax li tibqa' tissussidja l-enerġija żgur li mhijiex l-aktar għażla sostenibbli. Il-fatt li skontu l-għajnuna ma tistax tibqa' sejra irrepetih anke wara din laqgħa meta ġie mistoqsi mill-ġurnalisti. Irridu nifhmu li din ma tistax tibqa' sejra l dejjem. Iżda din mhix l-ewwel darba li Bernard Grech wera x-xettiġismu tiegħu dwar il-politika tal-Gvern f'dan ir-rigward. Wara l-budget għall-2022, Bernard Grech ġie mistoqsi dwar il-prezzijiet internazzjonali u kien wieġeb hekk. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-electrical fuel qed jolew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass. Kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd. Dawn id-dikjarazzjonijiet huma simili għal dawk tal-aħħar Gvern Nazzjonalista. Tonio Fenek li illum il-Partit Nazzjonalista jużah biex ikun fuq quddiem-nett ta' kampanji kontra ir-riformi soċjali tal-Gvern bħall-IVF kien qal hekk. Tħodux tħarsu lura u tgħidu se jerġa' jonħoss għax mhux se jerġa' jonħoss. Mela rridu nidraw. Dan jikkuntrasta ħafna mal-politika tal-Gvern wara l-2013 meta mhux biss il-Gvern Laburista raħħas il-kontijiet iżda fl-eqel ta' pandemija waqt gwerra żamm stabbli l-prezzijiet tal-elettriku u tal-fuel, politika li għenet biex tiġi kontrollata l-inflazzjoni u f'mumenti ta' pressjonijiet internazzjonali il-Gvern iwieżen u mhux iżid il-pis fuq il-familji. Nisma' l-kap tal-Oppożizzjoni llum u jgħidlek li l-pajjiż qed jistieden lill-Gvern biex jikkunsidra li l-pajjiż, il-Gvern, inaqqas is-sosten li qed jagħti lill-familji tagħna fil-qasam tal-enerġija. Dik mhijiex se ssir, aħna qatt minna li dik hija d-direzzjoni tajba, dejjem minna illi kruċjali li nibqgħu insostnu tagħna fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fuels sakemm huwa meħtieġ imma parallelment mekk ukoll imbagħad qed insaħħu l-investiment fil-rinnovabbli, inkluż bi proċess li se jkun qed jitnieda biex pajjiżna jkollu installazzjonijiet ta' pannelli solari u ta' wind farms il-barra minn xtutna.